Meta mar fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista biex jintervistaħ ġurnalista x-Xandir Nazzjonali, Bernard Grech kien mistoqsi sensiela ta' mistoqsijiet dwar il-fatt li ma kienx ħallas eluf kbar ta' euro f'taxxa u VAT. Saħansitra ċertu pendenzi jmorru lura b'9 snin. Mistoqsi dwar il-fatt li Umar jipprova jirranġa s-sitwazzjoni tiegħu ma tat-taxxa u tal-VAT hekk kif kien ħireġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Grech ġaħat li mar jirranġa l-pożizzjoni tiegħu għax kien ħireġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-mistoqsija xorta tibqa' kellu jkun ġurnal li jiżvela li kellek daw il-pendenzi biex inti bħala kap bħala kandidat ta' kap tal-Partit Nazzjonalista tmur u tirratifika għalfejn ma morx għalfejn mhux il-każ. Għalkemm qal li mhux il-każ, Bernard Grech ma raħallas eluf ta' euro f'kontijiet pendenti li kellu hekk kif daħal fit-tellieqa tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fuq is-saga tat-taxxa u tal-VAT kompla jgħid li tista' taqa' fil-ħajja. Iva tista' taqa' fil-ħajja, iva tista' tbati fil-ħajja. Fuq ir-radju nfexxi attakka lil Partit Laburista brabta man nuqqasijiet fiskali tiegħu. Bla dubju il-Partit Laburista kien ilu jorok ideh, però malli ħareġ iċ-ċertifikat bla dubju beda jqatta' xaru. Meta ħabat jiddejjaq li l-attenzjoni tal-medja hija l-kollox fuq in-nuqqas tiegħu li jħallas it-taxxa u l-VAT, Grech qal li dan huwa każ magħluq. Illum huwa case closed, is-sitwazzjoni hija magħluqa. Din tal-każ magħluq reġa' qala hekk kif il-ġurnalist reġa' staqsi iżjed. Għalija u għal kulħadd din hija case closed. Imbagħad meta l-ġurnalist trid jistaqsih fuq materji oħra, Bernard Grech ħaftit tan-nifs għaliex il-mistoqsijiet fuq in-nuqqasijiet tiegħu ma tat-taxxa u tal-VAT kienu waqfu u rringrazzja mhux ftit lill-ġurnalist. Nkomplu fuq is-suġġett ta' sitwazzjoni finanzjarja, però din id-darba fuq il-Partit Nazzjonalista. Kemm id-darba Intant Bernard Grech semma lil One News li qed jibqa' jagħmillu mistoqsijiet pertinenti dwar is-saga tat-taxxa u tal-VAT. Se ngħaddilek għaliex kien hawn il-ġurnalista tal-One, Colin, isfel, però offrejtulu u maċċettax. Il-ġurnalista One News kien barra l-istamperija u għal-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon evidentament Bernard Grech der mifxul. Fil-fatt spiċċa nfixel fi kliemu stess u kien għodu lissen li għandu iċ-ċertifikat ta' due diligence. Dr. Grech, issa il-flus tal-VAT li ħadd lin-nies ħallasthom kollha? Kif inti Colin kollu sew? Di pjaċir, mid-dera ħanibdew niltaqgħu spiss jiena inti. Jista' jkun għandi ċertifikat tal Lid-deputati, imma l-deputati u l-flus tal-VAT tan-nies tajthomlhom. Ma tridux? Flus tal-VAT. Ma tridux? Flus tal-VAT.